Biswit il-Knisja l-Antika ta' Santa Katarina magħrufa bħala ta' San Girgor, il-ħadd filgħodu għall-okkażjoni ta' żejt iż-żejtun sar id-berik tal-annimali fejn spikaw it-tradizzjonijiet u l-użanzi ta' pajjiżna fost oħrajn. Is-sinku taż-żejtun Ġewna Ġus flimkien mal-Arċipret taż-Żejtun Monsinjur Anton Gallia Skanura, il-Ministru Owen Bonnici u Segretarju Parlamentari Alicia Buġejja Sajd ippreżentaw lill-parteċipanti tifkira għall-okkażjoni. U llum qed inkomplu nagħmlu suċċess ieħor. Ħafna bejja madberik hawnhekk u ġnien San Girgor hemm il-wirja tal-mos u tan-naċ u biex tiġi rikonoxxuta il-Mosa Maltija minn UNESCO. Mixjin fuq jaħilbu l-mos u din hija attività nkomplu nkabbru l-kulturi li għandna f'kull lokalità. Spikka wkoll it-taħlib tal-mos u n-naċ fejn din is-sena l-ewwel darba ittelet ukoll wirja ta' annimali indiġeni Maltin li jingħataw diversi premijiet. Għandna l-ewwel edizzjoni ta' wirja dedikata speċifikament għal bejjem indiġeni Maltin, ġifieri għandna l-mos u n-naċ fejn servejna ta' pjattaforma sabiex nesebixxu u nesponu għall-pubbliku il-wirt nazzjonali Malti fl-aħħar mill-aħħar. Laqtuna dawn il-modelli ta' annimali magħmula bl-idejn minn wieħed mill-esebituri. Da skont il-mument tal-persuna u l-muża li kollha flimni m'għandekx kien fuqhom. Iktar kemm is-sista ħadd tagħmel affarijiet kif tixtieq inti vera. U xogħol tal-ġibs dan. Maħdum bit-tafa l-ewwel u mbagħad tagħmlu għal fuq il-ġibs, tifhem. U skont mbagħad iż-żebgħat tieħ ċans inxef u tisboħ bil-xogħol tal-kolluri li kollok inti, kollok bżonn.